Għalkemm il-Partit Nazzjonalista ġarrab waħda mill-akbar telfiet elettorali fl-istorja ta' pajjiżna, David Casa ddeskriva lil partit tiegħu bħala partit rebbieħ. Għal dan f'artiklu li ġie ppubblikat dalgħodu fuq il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista In-Nazzjon. Fl-istess artiklu huwa qal il-Partit Nazzjonalista ħareġ brasu mollija minn din it-telfa. Telfa li fi kliemu ġiet għaliex il-Partit Nazzjonalista kien rebaħ 3 elezzjonijiet wara xulxin. Casa qal li l-unika partit li seta' jfalli f'din l-elezzjoni kien il-Partit Laburista u Joseph Muscat u mhux il-Partit Nazzjonalista. L-Europarlamentari Nazzjonalista fl-istess artiklu ta' xifhem li jista' jkun hemm min għandu ambizzjonijiet kbar fil-Partit Nazzjonalista, ambizzjonijiet li fi kliemu jistgħu iwasslu għal riżultati mhux mixtieqa. Sa dan it-tant fuq il-blog personali tiegħu l-eks Ministru Nazzjonalista George Policino, persuna li kienet waħda mill-magħżulin ta' Lorenz Gonzi, infexxet tattakka s-sistema Gonzi PN, sistema li fi kliem Policino falliet u għalhekk il-Partit Nazzjonalista fi kliemu m'għandux jerġa' jinbena madwar il-kap biss iżda madwar tim ta' persuni. Policino sostna li għandu jkun hemm bidla qawwija fil-Partit Nazzjonalista sabiex wieħed ikun jista' jħares il-qudiem. Min-naħa l-oħra bħalissa id-deputat mexxej tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qed jenalizza x'appoġġ fadallu fil-partit qabel jikkommetti ruħu li jikkontesta l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Wara r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet, kienu ħafna li kritikaw il-mod li bih Simon Busuttil mexxa l-kampanja tal-Partit Nazzjonalista, tant li ħafna ddeskrivewh bħala wieħed mill-ingredjenti għall-akbar telfa li l-Partit Nazzjonalista ġarrab mill-indipendenza l-hawn. It-tlieta Simon Busuttil irreżenja minn Ewroparlamentari għaliex fi kliemu irid li jikkontribwixxi lejn oppożizzjoni b'saħħitha f'pajjiżna.